amministrativ, il-Ministeru għal-Għawdex ġi mibdula għal-ċentru ħaj li jkun tassew il-Ministeru għall-Għawċin. Żdiedet l-effiċenza, il-motivazzjoni u l-fiduċja permezz ta' ristrutturar. Il-Ministeru għal-Għawdex insibuh protagonista f'setturi differenti tal-ħajja soċjo-ekonomika. Din il-preżenza tangibli hi riflessa fatt ta' proġetti ta' bixri differenti imxerda madwar Għawdex u li kollha għandhom il-għan li jtejbu kemm il-lokalità kif ukoll il-qadda tal-Għawċin kemm hija komunitarja kif ukoll individwali. Proġett Għawdex toroq fil-lokalità tiegħek. Matul is-sena li għaddiet il-Ministeru għal-Għawdex bena mill-ġdid numru ta' toroq. Dawn ivarjaw minn toroq residenzjali għal toroq arterjali. L-istess jista' jingħata t-tħejjija u l-implementazzjoni ta' proġetti kapitali li għandhom l-għan li jtejbu l-livell ta' ħajja fil-lokalitajiet rispettivi. Fost dawn ingħata bidu għal riġenerazzjoni ta' Pjazza San Ġwan Battista fix-Xewkija, tħabbru l-Master Plans għal Mars Alfornu għax-Lendi u ingħata bidu għal bini ta' ċentru akwatiku fil-kumpless sportiv ta' Għawdex, ċentru li jinkludi pixxina mamra b'ħafna faċilitajiet. Fondi Ewropej beda x-xogħol biex Għawdex ikollu mużew li jiġbor fih l-istorja ta' din il-gżira. L-identità rurali ta' Għawdex fih dan l-istrateġija Eko Għawdex qed tiġi msaħħa permezz ta' proġett wiesa' li jara t-tindif u r-reġenerazzjoni ta' bosta widin. Dan il-proġett jinkludi wkoll il-bini ta' kilometri ta' ħitan tas-sejjieħ. Proġett ieħor li qed jiġi finanzjat parzjalment minn fondi Ewropej u dak fi ġnien Ulysses, maż-ġar imdaqqas fix-Xewkija fejn qed isir xogħol sabiex dan l-ispazju miftuħ isir aċċessibbli għal pubbliku. Fil-limiti tan-Nadur tlesta u ġie inawgurat il-ġnien ta' Sopu fejn tħawlu xejn anqas minn 4,000 siġra endemika u li ħal post ta' barriera qadima li ma kienx baqgħet tintuża. Is-settur soċjali qed jesperjenza qabża kontinwa fil-kwalità u dan f'diversi joqsma li jiġbru fihom it-tessuti differenti li jiffurmaw il-komunità Għawċija. Il-ħaddiema Għawċin li jaħdmu f'Malta qed jiġu mejjuna sabiex ikopru l-ispejjeż tat-trasport. L-anzjan illum jistgħu jibbenefikaw minn diversi proġetti li sabu s-sosten tal-Ministeru. Is-sajjieda wkoll qegħdin jibbenefikaw minn titjib ta' faċilitajiet varji li jissarfu f'għajnuna siewja waqt il-qadi ta' xogħolhom. Il-Ministeru għal-Għawdex jimplementa wkoll miżuri li għandhom l-għan li jtejbu s-settur tat-turizmu. Qed jittieħdu inizjattivi sabiex il-programm ta' attivitajiet fi żmien il-miliet u fl-aħħar tas-sena jkun varjat, interessanti u fuq kollox jiġbed lejn Għawdex numru dejjem ikbar ta' viżitaturi. Appuntamenti oħra li jisservu ta' kalamita turistika huma il-Festival Gozo Alive flimkien mal-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar.